L-għażla fidejn Robert Abela. L-editorjal tas Sunday Times jagħlaq b'dawn il-kelmiet u jikkonferma kif qed tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Prim Ministru illi fl-aħħar jiem baqa' jiddeċiedi illi ma jiddeċidix. L-editorjal jitkellem dwar il-fatt li pajjiżna bħalissa jinsab f'salib it-toroq. Wara l-pubblikazzjoni ta' rapport tal-inkjesta pubblika u r-rakkomandazzjonijiet li jagħmlu t-tliet imħalfin, issa sta l-Prim Ministru li ma triq se jagħżel dik tal-bidla vera jew dik tal-illużjoni. L-editur jispjega li ż-żewġ toroq li għandu qudiemu Abela huma dik li ssawwar istituzzjonijiet indipendenti b'saħħithom biżżejjed li jkunu jistgħu verament jieħdu azzjoni effettiva kontra persuni fil-poter li jaġixxu ħażin, jew dik ta' retorika politika li issa ilna nisimgħu. L-ewwel triq twassal verament biex l-impunità qatt aktar ma jerġa' jkollha ċans tinfirex bħal qarnita kif iddeskrivew is-sitwazzjoni l-imħalfin fuq il-bord tal-inkjesta. Filwaqt li t-tieni triq dik tar-retorika li tiftaħar b'dak li għamlet u li tibqa' twiegħed li se tiddiskuti u li se jsiru t-tibdiliet, tibqa' tevita milli tieħu azzjoni konkreta u tippreserva l-status quo. Din it-triq mhijiex l-azzjoni deċiżiva li għandu bżonn pajjiżna bħalissa u huwa proprju għalhekk li jeħtieġ li titwaqqaf kummissjoni indipendenti u ta' integrità li verament tista' taġixxi fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-bord li tagħmel proposti konkreti fuq bidliet fil-leġiżlazzjoni u sabiex jissaħħaħ il-ġurnaliżmu fost l-oħrajn. L-editorjal jistaqsi x'se tkun it-triq li se jagħżel Abela issa dik tal-verità jew dik tal-illużjoni. Se jkun kuraġġuż biżżejjed li jeħles minn dawk l-untouchables fil-Gvern u fil-Partit Laburista u li qed jibqgħu igranfati mal-poter? Se jagħmel sforz biex iwaqqaf in-nepotiżmu u l-użu tal-influwenza tal-poter tal-Gvern li qed jerqu lil pajjiżna? Jew se jerġa' jaqa' r-retorika għax jibża mill-ħsara li tista' ssirlu lilu politikament? X'futur se joħloq għal pajjiżna? Wieħed fejn tkompli tirrenja l-impunità jew wieħed fejn il-liġi tirrenja? L-għażla, jgħid l-editorjal, hija fidejn Robert Abela.